Mark Farrugia, il-vittma ta' sparatura li seħħet f'Haddingli fl-2018, spjega fil-qorti li sal-lum għadu jsofri minn ċertu diżabbiltajiet, fosthom li l-għadam tidu għadu mfarrak u li kontinwament iħoss idu miġbuda fil-waqt li jgħja jitkellem. Tenna wkoll li sofra minn ksur f'saqaj ħappart il-fatt li fidu kellu 200 biċċa ta' ċomp u 17 oħra f'wiċċu u ġerħa li kellu viċin qalbu. Dan kollu ħareġ mix-xhieda tal-vittma li llum għandu 43 sena e kif kompla il-ġuri ta' Joseph Scicluna ta' 59 sena mixli bl-attentat ta' qtil ta' Mark Farrugia. Waqt il-ġuri li mħallef Consuelo Xerri Herrera ordinat li matul il-jum isir aċċess fil-post fejn seħħet l-isparatura. L-aċċess sar fil-preżenza tal-akkużat u l-vittma. Preżenti f'Haddingli kien hemm ukoll il-ġurati, il-prosekuzzjoni u d-difiża. Mark Farrugia spjega li fil-lejl tal-31 ta' Ottubru kien raqat f'kamra fl-alqa u li għal-ħabta tal-5 beda jarma għal-kaċċa. Imbagħad fil-5:30 ta' filgħodu wasal falqa oħra minn fejn kellu jibda jikkaċċja. F'dak il-ħin lemaħ lil Joseph Scicluna ftit inqas minn 7 metri il-bot minnu b'marloġġ f'idejh. Iż-żewġ irġiel kienu tkellmu għal ftit tal-ħin sakemm il-vittma sab ma' wiċċu lill-aggressur u dan fajjarlu daqqa ta' marloġġ. Il-vittma prova jiddefendi lilu nnifsu u qamet kommozzjoni bl-akkużat eventwalment qabad senter ippuntaħ lejn Farrugia u sparalu. Ftit qabel il-ġlieda Farrugia kien lebaħ lil missieru nieżel il-wied bil-karozza tiegħu u għalhekk prova jimxi viċin tal-akkwata fejn kien hemm missieru. Meta waslu l-isptar il-vittma kien iċċertifikata f'qagħda kritika. Għall-akkużat qed jidhru l-avukat Arthur Azzopardi u Jacob Grima. L-avukat Edward Gatt qed jidher bħala parti ċivili fil-każ. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-avukat Kevin Valletta u Kejli Bonnit mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali, mejjuna mis-Supretendent James Grech u l-Ispettur Wayne Camilleri.